qabelkom ħallilniekom. Nilqakom għal Shooter tal-ħadd. Illum programm speċjali. Mal-ewwel ngħidilkom li jekk għandkom xi ħaġa lina ibatu lna hawnhekk. Il-programm tal-ħadd jiffoka fuq suġġett wieħed. U llum is-suġġett kif qed tarawni li jibes ħajkun qed jitratta l-qorti. Indaħlu l-imputat! Il-ġlek! Fejn hu l-ġlek? Ma nilbis ġlek. Ma l-ġlek dak disrispett lejn l-qorti! Malix. Ma nafx għax dejjem kienet, m'għandix idea. Ma nis jafu għalix. Għax ma fien. Ninsab qoddim il-qorti, post illi mhux tant iħu gost tidħol fih sakemm ma taħdimx bħala avukat jew maġistrat għax almenu jkun xogħolok. Issa u ġew biex tidħol u tieħu sehem f'kawża, trid tkun liebes il-ġlek jew diċenti. Issa di għadda tapplika llum fl-2025 jena u n-nies jaħsbu. Taf għalfejn tittilbes il-ġlek il-qorti? Biex tkun pulit. Min jafu? Naħseb biex ikunu puliti. Għax nemmen xort għandek tkun pulitu. B'rispettu naħseb jiena. Li kont minnu ma kan nisa. Ejja, fl-aħħar sibt wieħed. Jew sibt wieħed, għax jien bħalek Meta morru naħseb. per-reġina. Eża, proset. Sorry, mister, del qorti. Għax bil-ġlek. Jiena bil-konferenza. Sorry, sibtu għal-qorti. Il-fatt li persuna jilbes ġlek l-qorti sabiex tori tintroduċi ċertu element ta' serjetà. Ġlek li jeżisti għal diversi snin u sabiex din is-serjetà tinżamm b'mod konsistenti anke l-avukati huma mitluba li l-ingravajiet u l-ġlekkijiet tagħhom ikunu ta' kulur abjad, navy blue jew iswed. Kulħadd huwa mistieden li kemm jista' jkun iżomma dawn il-kuluri ma jkunux kuluri bombastiċi. Bħalissa qed tinstema' ħafna l-kelma bejl. U kulħadd qed jgħid jew tiri x'jali tgħidu li jekk għandek il-flus inti fil-verità tista' tagħmel li trid. Però eżattament bejl x'inhi? Bejl huwa ħelsien mill-arrest joħroġ mill-artiklu 575 tal-Kodiċi Kriminali ta' Malta fejn sabiex tingħata dan il-benefiċċju tobbliga ruħek illi tattendi għal kull seduta, ma taħrabx, ma tintralċax il-provi u toqgħod għar-regoli tal-qorti. Huwa benefiċċju u mhijiex dritt u ġie introdott f'xi ftit ta' snin ilu. Kulħadd huwa intitolat li għandu jkollu benefiċċju tal-ħelsien mill-arrest għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett minħabba l-preżunzjoni tal-innoċenza. Kulħadd kull min jidħol l-informazzjoni li nkunu nafu aħna nkunu nafuha mill-midja soċjali u mill-aħbarijiet. Fl-awla hija l-awla tal-provi sabiex tistabbilixxi jekk dak l-att sarx minn dak il-persuna. Allura kull persuna huwa preżunt innoċenti. It-tieni punt huwa il għaliex proċeduralment hemm żmien sakemm il-qorti tittieħu deċiżjoni. Jekk dak iż-żmien jiskadi u ma toħroġ dak ngħidu l-att tal-akkuża, allura jkun hemm in-neċessità l-obbligu li jinħareġ il-ħelsien mill-arrest. Ikollhom diversi restrizzjonijiet. Ir-restrizzjonijiet ikunu mitluba mill-Avukat Ġenerali u ħafna drabi imposti mill-imħallef. Fosthom illi jkun hemm ħin ta' rinkażar illi jiffirma ġewwa l-asess kif ukoll ma jersaqx lej dajjes jew lej il-baħar sabiex ma jkunx hemm dik il-possibilità li dak il-persuna jaħreb. U f'Malta u anke barra minn Malta jiġru ħafna każijiet strambi għax aħna dejjem naraw l-qorti ħażina ma ġieli il-każijiet. Telfula ftit ħin uħu. Eżempju, fl-2019 kien hemm persuna illi għala pandemonju si werwer dak il-kliem li sib, werwer tal-linja għax tal-linja ġiet tard. U insomma, l-Awtorità tat Trasport ellatu l-qorti u da mhux tal-li ma mettix it-tort tal-li pretenda li jitħallas dik is-sija li qatt jistenna fuq l-istage. Fl-2005 fl-Italja ikun hawn wieħed raġel li tella l-pizzerija għaliex il-pizza kienet kiesħa u ma kien jiċċeżat dak li kienet imwiegħda. Ma nafx jekk ġuġ swed id-dilbiċċa ta' xogħol ma kemm il-pizza. Ma nafx għax Imbagħad fl-2018 Malta ittellat baqra l-qorti. Jistgħu jiffedok naf li tkun ta' ħażab komplu tajru baqar mhux sew. Baqra ta' veru. U għajma. Qed ngħidlek baqra ta' veru. U sit il-baqra weħel multa ġdi il-baqra ħarbitlu u kkawżat inċident sħiħ ta' traffiku u
Baqra qasemmi. Xiex. Ħarġet liberata mill-akkuż. Ejja. She milked her way out, tajja. Tista' tajja. Issa, ekk qed nitkellmu fuq il-ħalib, issa mor fuq il-ġelat. Kawża fuq ġelat. Mela, ikun hemm wieħed raġel li issellef ġelat minant ġelaterija. Taf għalfejn sellefa? Biex ikessaħ ftit idejh u kien ħerġa jirritorna kieku. Min jaffiċċja l-maġistrat kif sama b'dal każ. Ekkin. U taf li kien hemm xi ħadd ieħor ukoll kienet għamlet ix-xita fis-sajf u da żelaq. Ħażlitu. fit-triq. Temmellet l-qorti u pretenda li l-gvern tagħna iħallsu tal-li żelaq u Kif speċjali? l-qorti għadu jitnejku bih u għallu l-osma jekk għamel xita tiżluq. Di serja, bniedem fuq it-toilet il-Ġermanja qed jagħmel toilet u jinqasam. Tu. Jinqasam it-toilet bih. Idella lill-manifattur Ġermaniż. Taf kif qatata l-qorti? Le, kif qatata? Illi alla volja nkeser it-toilet il-manifattur ma kellux Dakka, x'jaqsam. serek. Taf kif spiċċa r-raġel li kien fuq it-toilet fil-ħara? Sifilkom serju.